Priġunieri f'Diviżjoni 12 u 13 batulna ittra firmata u bid-dettalji tal-karti tal-identità tagħhom li fiha għamlu allegazzjonijiet seri dwar dak li qed jiġri l-ħabs. Jgħidu li gwardjan tal-ħabs għallhom biex iqattaw ġisimhom bix-xafra. Jekk le allura jkollhom jibqgħu mingħajr oġġetti bħal radios li jkunu teħdulhom mill-istess gwardjan. Taw eżempju ta' kif wieħed minnhom vera ingħatalu radju lura wara li kien qatta lilu nnifsu. L-ittra kwotat isem dan il-priġunier. Ilmentaw ukoll dwar l-istat ħasin ħafna tal-post li fih jiltaqgħu ma' qrabathom. Lanqas huwa tajjeb għall-annimali jgħidu aħseb wara tfal. Allegaw li qatt ma jingħataw aċċess għas-supervisors jew għad-direttur u meta jgħidu li dawn huma d-drittijiet tagħhom jgħidulhom li jekk iridu jiftħu kawża. Min-naħa tagħhom sorsi qrib l-awtoritajiet tal-ħabs li tkellimna magħhom qalu li radios u DVDs jistgħu jintużaw għal affarijiet oħra u jkun għalhekk li jiġu sekwestrati. Qalu wkoll li ġrat kemm il-darba li priġuniera jqattaw bix-xafra lilhom infushom għaliex ikunu jridu jmorru l-isptar biex jaraw lil xi ħadd li jkunu ftehmu miegħu. Magħna għamlu wkoll il-punt li t-talbiet għall-laqat ma' supervisors u d-direttur huma ħafna u jkun għalhekk li jkun hemm ċertu dewmien.